Abba Messier, grazzi tal-Spiritu Santu, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Ejja unvadi li qalbi, moħħi u ħsibieti. Mulej qaddis, għamel minni dak li trid int. Mulej niddikjara li jiena qiegħed fi staġun ġdid, fi żmien ta' tranzizzjoni u min isser l-isfel imma ser il-fuq. Grazzi mulej li profetikament int qed tindikalna u qed turina li int qed tqajjem fostna ajkli. Għamel minni ajkla mulej qaddis. Halleluja, li jiena ntir fuq kull ħaġa tal-ħażen u dejjem noħroġ rebbieħ għax permezz tiegħek Kristu jien tiġa rebbieħ. Kellimni, għatini revelazzjoni u għarfin. Iftaħ li għajnejja u iftaħ li qalbi. Niddikjara mulej li dak kollu li għandek għalija jien nirċevih. U xejn inqas fi Ġesu Kristu, għal glorja tiegħek Missir. Amen, amen, amen. Halleluja. Morru fit-tieni Kroniki kapitlu 20. Tieni Kroniki kapitlu 20. Thank you for the music. Sakar diska ta' Abba. Thank you for the music. Hallelujah, that's enough. Tieni Kroniki kapitlu 20. Kemm minnkom temnu fil-kombinazzjonijiet? Temnu fil-kombinazzjonijiet indom? Jiena ma nemminx fil-kombinazzjonijiet. Bl-Ingliż nippreferija. I don't believe in coincidence, I believe in God incidence. Amen? Eżis aħwa, mela jiena mort trejma, għamena il-ħad fil-axija, il-konferenza bdiet il-ħad fil-axija. Kanna tnej fil-ħodu mit-8 u nofs, mbagħad fid-9 u nofs, mbagħad fil-10 u nofs, u nispiċċaw xi nofsinhar nofsija. Mbagħad wara jkollna prayer school, s-sija sa 3. Sewwa? Għamilna ġimgħa sħiħa hekk. Mbagħad plus fil-għaxija fis-7. It-tema prinċipali li l-mulejthom huwa t-tifħir. Il-mulej uża l-bieraħ profetikament it-tifħir. Qabel ma il-bieraħ iffaċċajna lill-għadu, Alla kien diġà mar jiffaċċjaħ il-għadu. Ma tinirek għaliex? Għax il-poplu talla faħru. Dil-ġimgħa il-mulej l-erba li għaddew, ħajkom xi ħaġa, waħda mill-affarijiet li jiena nagħmel ħafna hija nitlob fl-Ispirtu. I drive, I pray in the Holy Ghost. I shower, I pray in the Holy Ghost. I do everything and I pray in the Holy Ghost. Għamlu hekk vera. Għax waħda bil-modijiet kif inti tista' tibqa' biċ-ċenel miftuħ li hu b'revelazzjoni kontinwament għaddejja hija titlob l-Ispirtu. Imma l-erba li għaddew mingħajr ma kelli intenzjoni f'din il-karawetta, tkellimt ukoll f'daqsxejn fuq it-tifħir. By the way, waħda mill-kliem tifħir tfisser tiddi. Konta tafu għadi? Meta fil-Bibja tgħidlek jiena għażilt poplu ta' tifħir, fisser poplu biex jiddi. Ġifieri mhux biss għax hemm xi ħaġa tlellex, ġifieri il-poplu talla jiddi meta jfaħħar il-Alla. Mela meta jgħidlek inti jiena għamiltek biex inti tkun dawl fid-dinja, mhux biss Kristu huwa d-dawl fid-dinja, imma sa jiena u inti d-dawl fid-dinja. Jekk jgħid fil-Ktieb ta' Mattew kapitlu 5 vers 11-13, tgħidlek imma fisser li issa jiena u inti nsejħin poplu ta' tifħir. Hekk tgħidlek fl-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 8-9. Issa konna ċans narawhom minn bagħad ngħidulkom fejn huma. Ma jiena u inti immisimgħuni. X'inhi għat-tema ta' din is-sena? Il-mulej tagħna, jista' jkun pawsejrin biesa kemm Ġesu Kristu. Inqas ma nistax immorru żgur, iktar dejjed. Amen. Imma t-tema ta' din is-sena hija l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Bħalma Alla, bħalma Kristu Ġesu, hekk jiena f'din id-dinja, kulħadd jgħidha. Bħalma Ġesu Kristu, hekk jien f'din id-dinja. Ħares il dak taħdejk jgħidlu bħalma Ġesu Kristu, hekk int f'din id-dinja. Issa, Ġesu apparti li huwa l-iben tal-ħaj, apparti li huwa divin, apparti li huwa etern, imma Ġesu huwa x-xempju ta' x'inhu Alla. Lut kapitlu 1 vers 13, meta Ġesu huwa ir-rappreżentanza eżatta ta' Alla. Sewwa,
meta rajtu lili intom rajtu lill-missieri. Alleluja. Kolossin kapitlu 1 vers 16. U ir-rappreżentazzjoni eżatta ta' Alla li ma jidirx. Ma f'Ġesu jidher. Amen. Issa Ġesu waħda mill-affarijiet li aħna forsi bħala Kristjani da spiss for granted huwa li jgħix ħajja ta' tifħir. Mhux ta' tgergir. Dak li ġa kkanċella ħafna minnkom. Ġesu tieħdux għalikom ta' ikkanċella ħafna mill-Kristjani li naf. U għadu kif għata ħafna knejjes issa stess. Believe it or not, jekk it-tifħir huwa li joġob bil-Alla, id-gergir huwa dak li joġob id-demonju. Imma mhux ħanitkellem fuq id-gergir illum, nista' ngħidilkom issa point blank, tgergirx. Let's move next. Għax jiena u inti jekk verament ħanejxu bħalma Kristu hu fis-sema hekk kienu wkoll fuq din l-art. Min l-inqas, mhux mill-inqas, u għaridin kunu bħalma Ġesu bħalma ta' kien fuq l-art. Dak l-inqas. X'indejk li Ġesu l-inqas? Le għax Ġesu ma kienx qed jopera fil-fullness tiegħu fuq din l-art. Immissa iva. Ma kienx qed jopera fil-glorja kompleta tiegħu, immissa iva. Amen. Mela mill-inqas biex verament b'xi mod tixbaħ il-Ġesu, titkun almenu tixbaħ il-Ġesu Kristu bħalma ta' kien fuq l-art. U ma kienx bil-bambin. Kien ir-reta r-rajji. U għadu r-reta r-rajji. Amen. Mela li Ġesu naraw fih huwa li kien mimli l-Ispiritu Santu u kompletament, kontinwament ifaħħal lill-Alla. Iġib tifħir lill-Alla. Jimmannifika lill-Alla l-Missija. Apparti li kien, ovvjament, li bent Alla u kien divin u kien perfettu kien bla dnub, imma waħda mir-raġunijiet li wkoll li Kristu kien rebbieħ għax propja kien jgħix ħajja ta' tifħir. Aħwa abdu għadi, this is a revelation. I'm going to tell you right now, the Lord spoke to me on Wednesday, il-mulaj kellimni l-arba li għaddew, għalli jgħid il-poplu tiegħi għalli l-istaġun li diħlin fih u ħajrbħuħ u ħajkunu vittorji permezz ta' tifħir. That's what the Lord spoke to me in my spirit, and I'm speaking very boldly. Something changed in the spirit. I don't know if you noticed. How many come noticed? How many notajtu? How many come veramente notajtu? Something has changed. We are no longer evangelical. Don't compare me to any evangelical church. I don't want to be like any one of them. God bless them. May they continue to grow. But I don't want to be an evangelical church. I don't see an evangelical church in the Bible. I see a glorious church. Allura, tiftakar li Kristu ġej għal-Knisja glorjuża. U waħda mill-karatteristiċi ta' Knisja glorjuża hija Knisja ta' tifħir. Amen, Knisja ta' tifħir. Mhux il-Knisja l-erbaħitan, il-Knisja l-poplu. Amen, il-Knisja l-poplu. Issa, Ġesu, qabel ma ġie fuq din l-art, fejn kien? Fejn kien Ġesu? Fis-sema, fil-ġenna. Il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 9 li Alla bat il-libnu mill-ġenna ġietum perenjament fuq l-art u reġa' retorna fil-ġenna. Illum Ġesu qiegħed fil-ġenna. Allura meta rajna l-Ġesu ukoll rajna kif topera l-ġenna. This is powerful. Meta inti tħares lejn Ġesu, mhux bħal xi wħud jgħidulek raġel tajjeb, kemm rajt ħafna iktar minn hekk qalbi. Nisa nħares lej ħafna minnkom nara raġel tajjeb. Sewwa, imma meta rares lej Ġesu inti ma rajtx ġast raġel tajjeb, inti rajt parti mill-ġenna topera. Sa Ġesu għallek kun bħali. Kun bħali. Ġesu jridek kun bħalek. Bħalu. Ġesu li lilek sejħuna biex nkunu bħalu. Amen. Halleluja. Allura, meta inti tkun bħal Ġesu, ħatejx ħajja ta' tifħir, għax it-tifħir lill-Alla huwa dak li lilek jikkrea madwarek atmosfera tal-ġenna. U dak huwa l-post fejn Alla jista' jħobb jagħmar komdità. Alla huwa komdu fil-ġenna,
Allora biex jopera u jokkupak u jiddominak u l-atmosfera tiegħu tibilak, inti tkun poplu persuna ta' tifħir, tirringrazzja l-mulej, tfaħħar mulej. Tfaħru kontinuament, tfaħru bil-sinsna, tfaħru bil-sin naturali tijak. Ġesu Pawlu jek jgħidlek jew kemm tfaħru l-mulej, faħru sew bil-sinsna tijakom u sew ukoll faħru bil-ispirtu. Amen. Allura meta jiena u inti qed ngħixu verament ta' poplu ta' tifħir, qed inġibu biċċhom il-ġenna fuq din l-art. U meta ġib il-ġenna fuq din l-art, ikun hemm in-nies ifiqu, in-nies jinħelsu. Likely tiru. Lajkla tissema fil-Bibja. U lajkla u mhuwiex biss asfur sabiħ għax jitir fil-oli, imma lajkla hija għandu jkun l-unika asfur li jtir l-ola minn kull asfur ieħor u jtir fuq il-maltemp. Lajkla hija l-unika asfur li tista' skupula u tmur ola mill-maltemp. Amen. Xi ħaġa oħra interessanti li aħna qegħdin f'dan l-istaġun hija lajkla hija għandha vista ikbar minn kwalinkwa sfor ieħor. Jiġifieri il-profetiku ħaj jiżdied. The prophetic is going to increase. That's exactly what's happening. That's why I'm going to tell you now, those who have ears to hear, let them hear what the Spirit of God is releasing right now. That's why it's so majorly important where you are connected in the body of Christ. Do you understand? If you don't understand, don't understand. If you understand, understand. Xejn ma jiġri b'kombinazzjoni, xejn ma jiġri. Alla ma jagħmel xejn b'kombinazzjoni. Alla huwa d-diżinjatur perfett. Amen? Ħammorru fi ktieb ta' Tinis Latin. Tiskuni, skużani, Tieni Kroniki. Darba il-mulej għal kelma lil Kenneth Hagin u l-mulej għallu dal-klim lil Kenneth Hagin li huwa il-mentor li jiena ġejt ordained taħt il-ministeru tiegħu li bħal mettilkom nhar l-erba' li għaddew minn Rhema Bible Colleges madwar id-dinja hemm fuq 88,000 li gradwaw minn Rhemas. Mawx nazzjon fid-dinja fejn m'hemmx knisja Rhema. U nista' ngħidilkom li mhux kull knisja Rhema hija l-istess. Ovvjament għax inti bħal kull persuna. Aħna l-kol Kristjani ma l-ebda wieħed minnha l-istess. Sewwa? Imma biex inha tkunu tafu u morru studjaw ukoll il-legacy ta' dan ir-raġel because you're part of it. Especially jekk inti connected out. Imma l-mulej qalu dal-klim. Allu ħafna mill-Kristjani mhumiex jimmissjawha fl-erja tal-fidi. Imma qed jimmissjawha fl-erja tat-tifħir. Kemm minnkom intom għandkom il-fidi? Kemm minnkom timxu fil-fidi? Mingħajr fidi ma sax taġob il-Alla. Imma kemm minnkom meta titolbu u temnu li rċevejtu, issa il-komplement tifħir. Biss, tifħir. Allura il-bniedem li jgħix bit-tifħir huwa number one huwa bniedem li kontinwament qed jgħix bil-fidi. Mela kontinwament ħadd toġob il-Alla. Il-bniedem li jgħix kontinwament ifaħħal il-mulej huwa l-bniedem li jgħix kontinwament fil-preżenza tal-Alla. Il-bniedem li jgħix ifaħħal il-mulej huwa l-bniedem li jgħix kontinwament fis-supranatural. Għax it-tifħir l-Alla mhux xaġa ta' din id-dinja imma xi ħaġa li ġejja minn hemm fuq. Għaliex? Għax il-ġenna l-atmosfera tagħha hija tifħir. Qed jaqbadni l-bart ma' ġismi. It-tfili l-air conditioner. Qed taqbdu xi ħaġa? Ejdu Spiritu Santu kellimni. Għatini revelazzjoni. Għatini widnej biex nisma' mhux dawem. Ti speċjalment. Allora meta inti tgħix ħajja ta' tifħir, qed tgħix awtomatikament ħajja kontinwament suscettibbli għas-sopranaturali. Il-bieraħ il-mulej Orini bl-aktar moċċar, il-vittorja lil mulej ta' lill-Knisja u l-poplu tiegħu il-bieraħ hija minħabba tifħir. Minħabba tifħir.
Halleluja. Il-mulej f'dan l-istaġun mhux tiġġieled iridek tfaħru. Il-mulej mhux isejjaħlek għal ġlied imma għat-tifħir. Jekk inti tittara r-rebħa fuq il-mart, fuq il-problemi ta' finanzi, fuq iż-żwieġ tiegħek, fuq uliedek, fuq il-ministeru tiegħek, faħħar lil-mulej kontinwament u bla waqfin. Fit-tieni Slaten kapitlu 20, ma nafx għalfej, għax kombinazzjoni hemm simili fil-Slaten ukoll. Kroniki. Sandar kuntom ximqajmin. Mela, kapitlu 20 ta' tieni Kroniki. Vers 14. L-ispirtu tal-mulej ġie fuq Ġabżiel bin Zakkarija, bin Baneja, bin Aziel, bin Matanija, Levita min uliet Asaf. F'nofs il-ġema kollha u qal isimgħuni intom nies il-kol ta' Ġuda. Xi tfisser Ġuda? Tifħir. Aħna nies ta' tifħir. Għalhekk rajta tant profetika l-bieraħ. Il-mulej jibgħat dak li huwa tifħir u ġenerazzjoni ġdida. Ġenerazzjoni ġdida ta' tifħir. This is what the Lord will say to you today. If you praise me, you will never stop winning. Jekk tfaħħarni ma tiqafx tirbaħ. Hallelujah. Thank you, Lord. Intom li tamru f'Ġerusalem u int o Sultan Ġosafat. Dan jgħid il-mulej. Tibżax, titwerrux quddiem din il-kotra kollha għaliex it-taqbida mhijiex taqkom. Intom ftakru li intom Ġuda. Ġuda mhux Iskarjota, imma il-poplu ta' Ġuda. Le, fi Żemżu Kristu ħadd minnkom jkun Ġuda l-Iskarjota. Għamilt messaġġ fuq għadik. Li Alla sejħinna biex nkunu poplu ta' tifħir u ħafna jkunu jew xi wħud ikunu Ġuda, speċjalment jitradixxu lil sidhom. Għaliex il-kelma Ġuda dak li intom ġodda tfisser tifħir. Naf li aħna fil-kuntest Malti għandna toma ħażina ta' fuq Ġuda ma' Ġuda tfisser tifħir, praise. Anyway, għaliex it-taqbida mhijiex tagħkom imma ta' Alla. Għada inżlu għal-jom, ara, huma jitilgħu mit-tela ta' sin. Ta' sew vera. Mid-dnub ikunu ġejjin da. Hemm posti oħra jgħidu sin bil-Bibbja. Ta' sis, skużawni. Sis, sis. Issibuhom ftar fil-wied. Bis-swied id-deżert ta' Ġerwell. Intom ma tiġildux din it-battalja u għodu f'postkom. Tiċċaqilqux u taraw ir-rebħa fil-mulej għalikom. Tal-mulej għalikom. U Ġuda u poplu ta' tifħir u Ġerusalem. Tibżawx, titwerrux. Għada ħorġu għal-jom u l-mulej ikun ma'kom. Isimgħuni, xi ħaġa interessanti anke fuq dak li ġara l-bieraħ, anke fuq x'ħaj jiġri fil-ħajja tiegħek. Vera ħadd tfaħħar mulej, imma l-mulej xorta ħajjużak biex tagħmel passi ta' fidi. Aħna se għajna nfaħħru l-mulej li huma hawnhekk il-bieraħ pereżempju ma nagħmlu xejn. Ma faħħarna l-mulej ma marru. Ħarġu. Qed tifhmu aħwan? Hawn ħafna Kristjani li huma fatalistiċi. Tifhmu għan kelma fatalistiċi, fatalistic Christians, do you understand that? Isu, pastor, għalfejn noqogħdu nagħmlu da kollu wara kollox aħna ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. Mela tagħmel xejn.
ħallihom għaddej il-ħżin il-żmien ħżin hekk ħallihom jgħaddu għax suppost isiru. Tid ngħidilkom xi ħaġa naqra bad news. Kull ġenerazzjoni ta' Kristjani ħasbu li għal-aħħar ta' żminijiet. Ejli li ma ġenerazzjoni ma ħasbux għad nitkellmu għal Kristjani li ma kienx l-aħħar ġenerazzjoni. Kollha ħasbu li kienet l-aħħar ġenerazzjoni u għaddew 2000 sena. Tgħid li ma issa żgur ta' ġej, kollha ħasbu li żgur ġej dakinhar. Tidnejlek x'inhi l-iskuża li ħafna jeżgħu għax jibżgħu. Jibżgħu u ma jitkellmux. Allura jiridu li Alla jagħmel kollox, ma Alla vera jagħmel kollox imma ħafna drabi jagħmel ħafna affarijiet bik. Mhux mingħajrek. Alla vera jista' jfaqel kulħadd imma juża lilek biex tmitt idejk fuqhom. Alla veru jista' jkeċċixjat imma jibgħat lilek biex inti tikmandaħ jitlaq. Għattifmu, u ħafna mill-Kristjani, li kieku l-Kristjani biss ġewwa Malta, l-Kristjani biss għasad inkludi il-Kattolċi, il-Protestanti u l-Ortodossi, il-Kristjani biss. Kieku la abort ma jidħol. Żgur, anzi mhux ma jidħol, laqas jibqa' jiġi diskuss. Għax għandna nitkellmu fuq noqtlu n-nies, La trabi ma jiġu f'dati jekk mhux f'idej papa u mama. La edukazzjoni fl-iskajjel li jissa ħatkun il-battalja li jmiss, by the way, you better wake up. Biex indutranaw it-tfal fuq li boy jista' jkun gel u gel jista' jkun boy u jistgħu jilbsu ta' gel jista' tilbes ta' boy u boy jista' jilbes ta' gel. Din il-battalja ġejja next, you better get ready. Però ħan irbħuha. Għax aħna l-poplu ta' tifħir u l-mulej jmur qabilna. Halleluja! Amen! Gloria lil mulej. U għadu attenti meta tisimgħu kelma ħirġa minn fuq dan il-pulptu. Because it's been my experience for the last 12 years, everything that's been said here has come to pass. That's why I'm telling you, this is not just another pulpit. Sekk inti kapaċi tara, tibbenefika minna. Jekk le, xorta ħad tibbenefika minna, ma ħad bati. Xorta ħad effettwak imma bil-ħażin. You better understand what's happening. Jabbillek tifhem xi l-Ispirtu Alla kif qed jitkellem u kif qed jaġixxi. Halleluja. Mela. Ħankomplu naqra. Min vers 29. U fil-ħodu bakru u ħarġu lejn id-deżert ta' Tekanah. Kuwa, msamma. U huma sejrin, Ġosafat waqaf u qal: Ismawni, intom nies ta' Ġuda, intom li tamru f'Ġerusalem, emnu fil-mulej Alla tagħkom, hawn xi ħadd jemmen fil-mulej Alla tiegħek. Ftit, mhux kulħadd qed jgħid. Imma nifqu hemm. Nisimgħu nara. Kulħadd jgħid warajja, il-mulej qed jitkellem profetikament. Mhux biss fil-passat, imma anke f'din il-ġenerazzjoni ġdida. Emnu fil-mulej Alla tagħkom. U wkoll u titwettqu. Emnu ma wkoll fil-profeti tiegħu li tirbħu. X'jiġifieri? Għalli ma profeti kien jitkellem? Għalli ma profeti kien jitkellem fuq Eżajja, Ġeremija, kien jitkellem għal profeti li Alla kien jibgħatilhom dak iż-żmien biex kellimuhom. Amen, il-profeta kien dak inħar. Il-profezija ta' Ġaħżiel. Għandna ktib ta' Ġaħżiel? M'għandniex, ix vera. U meta bdew jagħmlu u jfaħru lil Alla, il-mulej qiegħed nażba għallu li ta' Mon u Mowab u għal dawk li jagħmlu fuq il-muntanja ta' Xajr u ġew għal Ġuda u sfaw mirbuħa. Issa daw kienu ħafna aktar minnhom kif rebħu fuqhom. Ħankomplu. Għal ġennis ta' Amon u ta' Mowab
qamu għan-nies li jamru fuq il-muntanja ta' Xajr u għedwhom għal kollox u erduhom għal kollox. Wara li erdu n-nies ta' Xejr, għenu lil xulxin biex jeqirdu wieħed lil ieħor. Xettilkom jiena ftit ilu fl-ispirtu tiegħi? Mill-bieraħ law qed ngħidilkom f'isem Ġesu Kristu, konfużjoni ġiet fil-kamp tal-għadu. U ħajkun hemm minnhom iduru kontra xulxin. Però dik mhux biss għal dak li ġara f'pajjiżna, dak ukoll għalik. Meta inti hawnhekk il-mulej għallhom ara faħruni. U meta tfaħru lili, Alla batilhom konfużjoni, mela jista' bat kemm konfużjoni. Alla bat il-konfużjoni fil-kamp tal-għadu. U elbuhom. Min iġġielet? Alla. X'għamel il-poplu tal-Alla? Faħru. Xettilkom nall-erba li għaddew. Il-mulejet jgħid li dan huwa l-istaġun li l-poplu tiegħi ħajirbaħ ir-rebħiet, ħajirbaħ il-vittorja, ħajirbaħ il-battalji bit-tifħir. Aħwa din mhix qed ngħidilkom xejn ġdid ta' fil-Bibja. Jekk tmorru fil-ktieb tal-Esodu kapitlu 14, meta Farawn meta jimxi jiġri wara il-poplu tal-Alla, Alla qallu tiġi li xejn. Qallu ara r-rebħa li ħadik il-mulej, inti biss jaqafem ta' xejn, faħħarni. Din mhix l-ewwel darba li ġrad din sewwa hemm Jericho meta daru mal-belt Jericho. X'għallhom? Faħruni. Il-mulej lili u lilek sejħilna biex nkunu poplu ta' tifħir. Imma isimgħu nimorru fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli issa. Kapitlu 16. Ħanitolbu l-lejla minn hawn ftit ieħor. Għax il-lejla għaw minnkom il-ktajjen tagħhom ħajaqgħu. Il-martaka, il-marda li jettaksek ħatitlaq. Oppressjoni u l-biża li inti għaddejt minna għad isparixxi. Halleluja, glorja lil mulej. Thank you, Jesus. Atti tal-Apostli kapitlu 16. Lil-mulej rid minn għandek hija li inti tippożizzjona lilek innifsek. Ank isimgħuni aħwa, ħanejlkom xi ħaġa. Kemm minnkom tħossukom li intom tistħu? Kemm minnkom tħossukom tistħu? Tistħu. Tistħu? Jekk jiena ngħid li għandi ċekk ta' 1000 euro għalik, iġri għalih issa stess. Ma tistħix? Isimgħuni. One. Tħossu xukom kondemk li ħanejdilkom. Imma rrid ngħidilkom. Il-mistħija mhix parti mill-frott tal-Ispirtu. Ħanerġa' ngħidha li tistħi mhix parti mill-frott tal-Ispirtu. Li tistħi ma tirrepreżenta u ma tirrifletti l-ebda karatteristika la talla u laqas ta' Kristu. Ma tistax tistħi. U din qed ngħidha għax naf li bosta minnkom, well meaning, you mean well, imma meta nfaħru l-mulej toqgħodu hekk. U taf x'inhi skuża tafna minnkom? Għax jiena nistħi. Tistħi minn fejn? Minn min? Minn min tistħi? U għaliex tistħi? Ħanilkom ħaġa. Jekk inti ma titgħallimx tfaħħar il-mulej, by the way, meta ngħidu nfaħru l-mulej mhux ngħidu thank you Jesus. Jekk mhux grazzi bambin. Il-mod kif Alla jridek li inti tfaħru huwa b'mod egżuberanti. Egżuberanti. Li id-dinja taf x'ħajdulkom? Da x'qed jagħmel da xi xawwaf. Jekk jgħidulek hekk jgħidulhom don't look. Tħares. Ftakar lil David meta beda jisfen u jfaħħar mulej, x'qalet? X'iżma dik li kienet ta' madwar, dik x'kienet bintu tsitu x'kienet ta' ġinsejta. Naf li kienet mara? Imma qal. U bdiet tgħid. Għandu kull mara tiegħu stess, iva, l-mara tiegħu stess. Bdiet tgħid da x'inhi jagħmel dal-blaħ. Intu rajt jaqgħu intlef ta' minn sensi, kien brainwash jaqgħod mur river vlad.
U tafx qalla lil-mulej? Għala dan huwa t-tip ta' tifħil li jogħġob lili. Jekk inti ma titgħallimx, ħanamlilkom kondizzjoni. Jekk ma titgħallimx tfaħħar lil-mulej, m'intix ħadd gawdi mill-vittorja li għandu għalik. Meta darba kien hemm mara u kienet titlob, kienet marida, kellha marda, u kienet ila titlob il-mulej, u kienet temmen u qed tibbaża fuq il-kelma tal-Alla, when standing on the word of God. Tafx tfisser standing on the word. Nibbaża fuq il-kelma, nafda fuq il-kelma l-mulej qala jien nemmina u dik tissetilja. Hekk nemmnu aħna, il-bibjek tgħallem. Imma u darba minnhom il-mulej qalklu ma mulej għaliex għaddi ma rajtx il-fejqan totali tiegħek, għaliex? U l-mulej ta' viżjoni. Alla taraħ dal-miżin. Alla wieħed minnhom għandek fejn inti qed temmen id-dikjarar u t-talb tiegħek huwa mimli, imma t-tifħir tiegħek għadu fuq. Għadu jiġifieri vojt, għax ovvjament it-talb qeleb iktar. Alla meta t-tifħir tiegħek jibbalanċa u jiġi daqs it-talb tiegħek, hemmhekk ħatara l-breakthrough tiegħek. Halleluja! Jekk jiena emmint, il-kumplament issa mhux inkompli nitlob, nibda nfaħħar. Ġilettilkom dil-istorja. Tiftakar darba kelli felula bdiet titlati għajnejja. Di xi ħaġa ħżejra ħdej ċertu affarijiet kbar li niffaċċja fil-ħajja. U meta darba kelli felula jiena u kont kien xi ħadd qalli mura mill-ħarqa u ma kien ħdej għajnejja. U jekk jagħmlu xi żball. Anyway, waqt li kont labt, imma kull jum kom nirringrazzja l-mulej, grazzi mulej li nfejjaq minn il-felula, grazzi li dik il-felula tal-qed minn hemm, grazzi li nfejjaq minn il-felula. U nirringrazzja u nifaħħar. Wara sena ġiet ġurnata li l-felula ma rajtix iktar. Mhux bdet tiġkien ta' sparixxiet totali. Dik testimonjanza żgħira, u hemm iktar testimonjanza x'insejnilkom. Mela, minn dak il-ħin waqt li l-pastor qiegħed jitkellem fuq it-tifħir, it-tifel tiegħi kif rajtuh ġie ħdejja ma baqgħetx l-iskola ta' tfal. Qalli mama u nemnu għax ġieli qalli, mhux issa biss, wait a bit qalbi. Qalli mama qed nara l-kulħadd doppju. Qalli qed nara double vision, qalli x'ħanaqbad nagħmel, issa x'ħanaqbad nagħmel. U dak il-ħin bdejt nitlob u nirringrazzja l-Alla u nfaħru ta' dak li qed jgħidilna l-pastor u naf fiċ-ċert li t-tifħir il-mulejurini li jiftaħ il-bibien, is-sisien fit-tifħir. Tlabt fuqu u immedjatament it-tifel nemnu x'naf it-tifel tiegħi mhux se joqgħod jimpressjona speċjalment dan mhux xi wieħed hekk assolutament ma tantx iħobb żgur. Għalli now I'm seeing very well. Għatlu are you willing to testify this? Għalli yes. Tell the people what happened to you just now. What were you seeing? When you came near me, what were you seeing? I was seeing that everyone was double. Even Merrily, he told me, was double, and her husband, double, everyone, double. Everyone And then was what did double. mommy do? Then she prayed for me. And then 1 second I was healed. He saw everyone one. Grazzi Ġesu. Deġa ħattu kontant it-tabib minħabba dil-kondizzjoni, ġifiri mux l-ewwel darba li qalli, ħattu għand l-okolista, għatlu għax qalli qed jara doppju. U jiena naf bħala persuna ftit medika, bħabba li jiena psikologa naf xi tfisser double vision fil-moħħ. Imma ma panikjajtx, okay, ma għax noqgħod niddikjara xejn minn dak li jgħidu l-professjonisti u ddikjarajt biss il-kelma talla. U
U nemmel ju għanfejjaq fissem Ġesu Kristu kif għal it-tifel tijaj huma ġenwini, tfal huma ġenwini biex vera. U nirringrazzja l-Alla li ek ħajibqa fissem Ġesu Kristu l-ebda arma tal-għadu kontra tana ma tirneċ fissem Ġesu Kristu. U apparti jekk pastor nixtieq nikkonferma dak li qed tajt jekk ma jimpurtax għaliex jiena ma kontx naf li t-tema ta' Rejma kif kont għadek kif qed tajt inti kienet is-soluzzjoni fit-tifħir. U meta kont qiegħda id-dar waħdi u jiena nirċievi telefonati anke mill-aħwa biex nitlob għalihom biex intihom xi tip ta' soluzzjoni meta jkellmuni fuq il-problemi tagħhom ara kemm hawn nies. Mhux l-ewwel darba ġifieri li l-Ispiritu tAlla jkellimni soluzzjoni partikolari, ġieli anke ċempilt nies partikolari għax fl-Ispirtu il-żmien li anke l-pastor ma kienx jagħtaw Malta l-mulej tani l-istorja ta' Pawlu meta kien qiegħed il-ħabs li ma setgħu jagħmlu xejn li ħassewhom helpless kemm ngħidin biss u li il-mulej urini ċar li s-soluzzjoni fit-tifħir. Ma kellix idea assolutament li l-pastor li kien qiegħed l-Amerika kienet it-tema ta' Rejma. U diġà bdejna naraw riżultati fl-aħwa ta' il-miraklu ħaj li bdew jgħiduli li qed jirċievu fit-tifħir. Ġifieri l-istess spiritu kien qiegħed l-Amerika, jiena qiegħda Malta waħdi, ma kellix l-ebda idea ma twas the same spirit. Issa kif qal il-pastor ħadd ippritka il-preaching tiegħi. M'għandix idea x'ħajjajt iżjed imma nirid nikkonferma. Amen, halleluja. Gloria l-mulej, morru fl-Atti tal-Apostli kapitlu 16 malaj. Għaw xi ħadd qed jitbirek il-lejla. Halleluja, il-lejla jekk tħall bil-ktajjen ħallihom warajk. Jekk tħall bil-martu bluġija ħallih warajk. Jekk tħall bil-inkwiet u bil-ansjetajiet ħallihom warajk. F'isem Ġesu Kristu mhuwiex il-pjan Alla li inti tgħix hekk. Amen. Atti tal-Apostli kapitlu 16 vers 14 vers 20 I'm sorry. Jgħid il-Luke jien qed ngħid. Luke, that's right. Act 16, verse 23. Dan wara li l-apostli ġew persekwitati, Pawlu u Silas, huwa kapitlu sabiħ ħafna, marru waqraw, u tafawhom ħalli niġi mal-ewwel verse 23. 23, iva. Il-folla għamet kontra tagħhom. Il-folla għamet kontra tagħhom. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li wadbuhom skużawni, jisawtuhom bil-ktajjen. Wara li tawhom xeba sewwa, tafawhom il-ħabs u daw u taw ordni lill-assis biex ħarisom tajjeb, biex jassisom tajjeb. Kif irċiva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs il-ġewwanet u għalilhom u għaflilhom saqajhom. Ħafna drabi dan naqra bil-Ingliżi, allura għaflilhom saqajhom f'ċip tal-injam, ġifieri rabathom. Mela ħana ġew nibdew di. Number 1, daw għandhom folla kbira kontra tagħhom. Tal-li qed jagħmlu l-pjan tal-mulej, bħal qed ixendu l-Vanġelu. Sewwa, u qed jgħidu ma morna l-ebda terapija aħna l-mulej biddilna. Alleluja, glorja għal Ġesu. U x'għamlu? Number 1, batuhom, mela kellna l-folla kbira kontra tagħhom. Aqraw di kull waħda minnhom. X'iktar, sawtuhom tal-li jagħmlu xogħol Alla daw. Tefawhom fil-ħabs, tefaw magħhom wieħed jassess fuqhom biss. U tefawhom fil-ħabs ta' ġewwanet. Dal-ħabs ovvjament dungeon, sewwa? Jekk intom ġilġad darba mortu l-imdina dungeon, tistgħu timmaġinaw x'tip ta' ħabs bejgħu ieħor.
Waqt li jkunu meta inti jista' jkun li għaddejt minn din is-sitwazzjoni, jista' jkun li għaddej minn din is-sitwazzjoni bħalissa. Fejn inti għamilt żmien fejn tipprova tara differenza. Fejn għaddejt minn ċirkostanzi u ħadd il-ħin u spiċċajt f'dan il-post fejn tħossok maqful. Tħossok waħdek. Tħossok minsi. Tħossok fil-biża. Marit. Fil-bart. Ashamed. Tħossok mistħi. Forsi twaħħal fik innifsek ukoll għaliex qed ngħaddi minn dal-affarijiet. X'jidnu pamilt. Vera hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu ħażin u jispiċċaw jagħmluk jitfgħu f'sitwazzjoni ħażin. Imma hemm ħafna drabi fejn tispiċċa sitwazzjoni ħażina ma tkun għamel xejn ħażin. Ikollok ladu ġi kontra tiegħek. Amen? X'iktar? Jista' jkun li dawn l-apostli waqt li għaddej minn da kollu qed jgħidu għaliex Alla abbandunana. Xa? Wara da kollu li qed naqdih, anzi qed imur il-fellowship, qed ngħiddex ma' l-offerta, qed nitlob, aħfir dan kelli dewwa u nispiċċa hekk. Kemm hawn minnkom ġieli għaddejtu minn dawn ħsibijiet tibda tgħid imma għaliex abbandunani l-mulej, għaliex mhux qed jismani lill-mulej, qed inħossni waħdi, qed inħossni abbandunat. Ħadd ma jifhimni. Kemm hawn minnkom għaddejtu minn sitwazzjoni u ħsibtu ħajkun l-aħħar u tmiem ta' ħajtek. It was the end. Ġieli għaddejt minn sitwazzjoni fejn tgħid naħseb the end. Fine. The thing is this, fejn hemm dak li jidher tmiem għall-bniedem huwa l-bidu għall-mulej. When you come to your end, that's where God brings his beginning. Ħankomplu naqraw għatti tal-Apostoli 16. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, taf xi jfisser nofs il-lejl? Mux għax ikun hemm il-munu tiri tnej fuq il-12, hija l-ar sija. Nofs il-lejl huwa l-ar moment. It's the darkest hour. Midnight is the darkest hour. F'nofs tal-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru lill-Alla. Bl-innijiet u l-ħabsin jisimawhom. Mela, għal dawk li jgħidu għaxina nħobb nitlob bleħni bax, għaxina nħobb inkanta f'qalbi. Kanta f'qalbek, imma mhux biss. U kantajna l-bira, u ħankomplu nkantaw iktar. U f'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sisin tal-ħabs itezzu. U minnu fih il-bibin kollha, kulħadd jgħid il-bibin kollha. Bib wieħed biżejjed kien ikun. Ma l-bibin kollha. Il-bibin kollha infetħu beraħ u nħall irbit mhux tal-apostli biss. Ta' kulħadd! Stenna ftit. Ma tagħmilx sens di pasti. Number 1, inti qed tinduna li dawn l-ewwel nett tgħaddew minn sitwazzjoni diffiċli. Ħafna. Ħafna. Għal xi ħaġa ġusta. Number 2, naraw li wara li jaspiċċaw weħidhom qataw qalbhom warrabhom kulħadd minsija fid-dlam, fil-ktajjen, imsawtin, imbenġlin. Il-Bibja tgħidlek bl-Ingliż, suddenly bl-Ingliż. F'daqqa waħda. Ħanergħu maħwa l-lejla, xi minnkom ħajkolkom u f'daqqa waħda. Wow, il-kajjen. U f'daqqa waħda, il-ġiħ talaq kollu. U f'daqqa waħda, il-widdejn infetħu. U f'daqqa waħda, inħlis mid-droga. X'ġaralek? Kont mort infaħħar il-mulej fil-ġema tal-mulej u l-atmosfera tal-mulej manifestat bil-glorja tiegħu. Halleluja. Wara li inti tkun għamilt żmien ta' tifħir, tara il-fdaqqa waħda il-breakthrough tiegħek. Però il-mulej jista' jkun dinija tiegħi jekk ma tiċċettajx, ma tiċċettajx. Imma jista' jkun li Alla jridek timla il-bjar bit-tifħir, ħalli meta jfawwar ma jkunx biss għalik imma jkun għal dak kollha ta' madwar.
Halleluja. Gloria lil mulej. Allura x'ġara? Teżżet l-art kollha. Bira xatt ħas teżżiża ġo Malta. Kien hawn teżżiża f'Malta l-bira. Hawn xi ħadd ħas teżżiża l-bira. Olli dejkom bis-serjetà issa mhux spiritwalment qed ngħidilkom. Kemm hawn minnkom ħas teżżiża l-bira. Fiex hawn dil-ġimgħa xi ħadd ieħor il-bieraħ kien hawn teżżiża f'Malta. Issa jiena ma ħassejtix, imma kien hawn qaluli l-bieraħ kien hawn teżżiża. Issa tgħidilkom xi profetizzajna dil-ġimgħa li din għada l-bieraħ ħajkun hawn teżżiża. Kont taf li għamilna profesija li għada ħajkun hawn teżżiża? U saret. Halleluja. Aħna jiena u intom aħwa jitolbu biex il-mulej tikom revelazzjoni ta' x'qawwa awtorità għandkom fi Kristu ta'. Issa ħanilkom xi ħaġa għax forsi m'għandniex ħin biex niftaħ fuqha. Jekk tmurru fil-ktieb ta' Kroniki, hemm post fejn Alla jgħidulhom ibagħtu l-ewwel il dawk li jfaħru imma ma jkxu li tlibbishom sewwa. Dak huwa prinċipju importanti għas-saltna. Għax jekk inti qed tgħix fil-ħmieġ, qed tgħix fid-dnub, qed tgħix fl-ipokrizija u tfaħħal Alla x-xitan qed jitħabik. Jiġifieri, it-tifħir jibda jgħod meta inti ta' Kristu vera. Għax bija kull ma tagħmel qed twerżaq mal-ħajt. Mela li l-biss sewwa għalhekk tgħidlek mor aqraw Kroniki kapitlu 20 sewwa. U għalhom mejxu li tlibbishom il-biss tajjeb. Ftakar li jiena u inti nistgħu ngħixu nesperjenzaw il-glorja x'aħna mlibsin tajjeb, Mhux għax aħna ta' Ġorġjani jew ta' Armani jew ta' Zarmani, imma għax aħna mlibsin bl-armatura talla, halleluja u blażel fin, glorja lil mulej li ġej mis-sema. Amen? Ħankomplu. Il-binja kollha ġiet ix-xejkjata. Kif l-assis, mela ħankompli, f'daqqa waħda sar terremot, kbir li s-sissin tal-ħabs tezzu, minnu fiħ il-bibin kollha, kemm toġobni di l-bibin kollha? Mhux il-bib tiegħek biss irid jiftaħ il-mulej? Sister Kylie, it's not about you. It's about somebody much bigger and for a purpose much greater. Jista' Alla juża lil Kylie biex iriet Malta? Alla uża lil Kylie biex jiriet Malta. U Alla ħajkompli juża lil Kylie u lil ħafna minnkom biex jiriet dan il-pajjiż. U xejn mu ħajwaqfu f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. U lil Matthew u lil Gordon John Manxie. U l-kurat minnkom, jekk inti wieħed minnhom ma jtgħajjad ismek issa stess. Għandna 4-5 ħajjagħmlu xi ħaġa. Italbu rċievu, italbu this is me, I receive, I claim that, jien niklejmja din għalija. Halleluja. Amen. Gloria lilek Ġesu. Ħankomplu, praise and worship team, would you please come forward? Ħankompli. Kif l-assis intebaħ u l-bibien tal-ħabs minnu fih in-nifsu infetħu beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bdejh għax stħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma insomma ġie Pawlu fuqu u qallu la tagħmel xekk. Qallu x'aħna qegħdin kollha, qegħdin aħna ħajjin għadna hawnhekk, għadna ma tlaqniex. U l-Bibja tgħidlek li l-assis, il-jailer bl-Ingliż, marfuhom u qallhom x'għandi nagħmel jien biex insalva. X'għandi nagħmel jien biex insalva? Fil-ktieb tas-Salmi kapitlu 21 verse 3, Psalm 21 verse 3, jew Psalm 20 verse 3, m'somma wieħed minnhom. Tgħidlek il-tifħir tal-poplu Alla, fit-tifħir tal-poplu Alla tam jammar Alla. Jiġifieri Alla jammar fit-tifħir. Alla jammar fit-tifħir. L-indirizz tiegħu huwa t-tifħir.
Għodu għalek attenti intom poplu tal-la biex ma tkunux poplu ta' gergi. Għax bħalma tattira l-glorja tal-la fit-tifħir, tista' tbeżzaħħa l-bot minnek il-glorja tagħha il-moment li tibda tgergi. Halleluja. X'ħan għamlu l-lejla? Kemm minnkom għandkom bżonn fejqan? Għaw minnkom għandkom bżonn fejqan? Għandek bżonn tinħeles minn xi addiction ta' xi ħaġa. Kemm minnkom għandkom bżonn tinħelsu minn biża', minn biżat. Għandkom sitwazzjoni li tidher totalment impossibbli qudiemi. Għaw xi ħadd. Għandek sitwazzjoni totalment trid tara l-breakthrough tiegħek, trid tara dak il-fħakkatajn f'daqqa waħda issir fil-ħajja tiegħek. U l-bibin tiegħek jinfetħu ma mhux tiegħek biss imma l-bibin l-oħra wkoll ta' nies ta' madwarek li wkoll qegħdin fil-ħabs bħalek jekk mhux għar minnek. Les li tagħmel hekk. Għaw les li tagħmel, għaw minnkom tridu taraw il-breakthrough tagħkom. Aħwa, meta inti tfaħħar l-Alla m'intix waħdek. Number one, għandek il-preżenza u l-glorja tal-Alla miegħek. Għandek l-anġi tal-mulej miegħek. Amen. Hawnhekk għandna aħna tnej proġenieri imsiken li ma kienx m'għamlu xejn ħażin. Imma għal-mument kienu waħedhom abbandonati minn kulħadd. Imma Alla ma talaqhomx. U jekk inti tkun żgur, issa number one Alla ma jtilqek qatt għax Alla qal jiena ma nabbandonak qatt u ma nitilqek qatt. Imma jekk inti tkun żgur il-preżenza tiegħu qedem, faħru. Faħru. Għex ħajja ta' tifħir. Faħru, għax din hija l-ħajja sopranaturali bħalma s-seda fis-sema hekk ukoll isir fuq l-art. Jekk inti hemm marda li ilek tixtieq lil mulej fejqek minna u tlabtu lil mulej u emmint li rċevit, iqaf issa. Issa bda faħru li inti nfejjaq. Faħru li inti nfejjaq. Amen. Jekk inti hemm sitwazzjoni li għandek bżonn breakthrough finanzjarment. Jekk aħna jekk inti qed jinnaf għaw xi ħadd li qed għandu bżonn dar. Għaw xi ħadd li għandu bżonn dar, qed tistenna l-gvern il-mulej tik dar mill-gvern, ma tistax taffordja dar u għan minn iktar. Glorja l-Ġesu. Id-dar ġejja. Id-dar ġejja bit-tifħir. Immaġina din id-dar u bda ringrazzja tal-Alla ta' din id-dar. Bradda, inti għandek bżonn dar. Għandek bżonn fejn toqgħod. Amen. Inti trid dar. Amen. Fil-każ jekk ma tidix hija lili. Amen. Tgħid li passer m'għandekx fejn toqgħod, kolli oħra, fejn nilqa' l-mistednin. Amen. Ħalajja, speċjalment ma jidhirx jiġi wieħed xi kultant jiġi hekk dar wieħed hekk daqqa every now and then li passer m'għandix fejn noqgħod, jimporta sibli ejlu qgħod hawnhekk sakemm insiblek insibulek post. Mhix vera jew, why not? Halleluja. Ħdej il-baħar? Ok, ħdej il-baħar. Imma brada ħdej il-baħar ġalment jiterrew mal-ajri għol, Għaw xaħat lest li tara il-breakthrough tijak, il-fħakka tajn tijak, il-fdaqqa wahda tijak jiseħħu jisir. Ibbildi għat-tifħir. Amen, ejja nqumu bil-wifqa. X'inhu l-għadu tijak? L-għadu tijak jista' jkun il-mart. Kemm hawn minnkom hawn xi ħadd għandu addiction, għandkom xi addiction ta' xi ħaġa, droga, sigaretti, pornografija. Jekk int għandek addiction hawnhekk jeħroġ barra sa stess. Jekk hawn xi ħadd għandu addiction, oħroġ issa sa stess. Jekk inti qiegħed hawnhekk kullum mill-ewwel darba tgħid li passi nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu. Nixtieq nagħti ħajti lil Bulej, kam. Għaw xaħat għandek bżon fejqan, għandek bżon mux fejqan, miraklu. Għandek bżon fejqan ta' miraklu fil-ħajja tijak. Miraklu. Għolli dek, jekk għaw xaħat għandek bżon miraklu fil-ħajja tijak. Jett uħroġ il-baqawna u barra s-sastejt. Gloria li l-ek Ġesu. Halleluja. Gloria li l-mulej. Jeffrey, id-dar tijak ġeja, brother.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy. Irridkom dak li jint għandek bżon, dak li jint titlob il-mulej u tlabt il-mulej għalih, irridek tibda tirringrazzja ħassa stess minn qalbek. Olli qalbek li il-mulej, olli jdejk li il-mulej. Hallelujah. Ibda ringrazzja, ibda faħru. Issa, xut minnkom ma tafux kif taħru l-mulej. Jekk xi darba mort il-ground u sapportjajt il-team tiegħek, mhux probably bist, ċabċabt, ollejt idejk. Jekk xi darba kont forsi wieħed minn dawk li jmorru fil-parties, jew tal-partit, jew tal-festa, naħseb bist hemm żgur, jew faħħart, xi ħaġa. Li jessaċ u dimalla ma jiswilek ġejda kollu. Xaħġa żgur, li kieku jien naf forsi meta sirt papa, jew forsi sirt mama, jew forsi rbaħt il-lotterija, għalkemm aħna ma tantx nemnu li għandek toqgħod tilab il-lottu jew tilab xi ħaġa. Imma fraħ f'xi ħaġa, xi ħadd tak xi karozza, tak xi ħadd tak xi libsa, xi ħadd tak xi ħaġa oħra, xi ħaġa b'xi ħaġa fraħt. Xi ħaġa fil-ħajja tiegħek inti xi ħaġa fraħt. Sawa, issa immaġna għal miljon darba oħra, għax issa xi ħaġa dejjem minn Alla. Issa xi ħaġa kbira. Ftakaru aħna we are in the year of more. We are in the year of more. Issa, tfaħħarx l-Alla bħal pappagall, faħħar l-Alla and be free. Faħħar il-mulej u inħeles. Jekk inti llum hawnhekk ġejt quddiem u għandek uġieħ, marda, virus, ħalli hawnhekk, fisem Kristu jgħid lej, jien mhux ħammur lura bi d-dar. Jekk għandek addiction, għid fisem Kristu jiena mhux ħammur lura bi d-dar di, jiena ħammur ħieles. Jekk inti għandek biżgħat, le, fisem Kristu jiena mhux ħanibqa' nibża għax Alla ma tani spiritu ta' biża' ma spiritu ta' maħabba u ta' qawwa u ta' disċiplina. Jiena dil biża' ħanħalli qaww għax Alla huwa miegħi, jekk Alla huwa miegħi xejn ma jista' jiġi u jirnexxi kontra tiegħi. Halleluja, jekk inti tibża f'moħħok, f'qalbek emmen u ħalli l-tifħir joħroġ minn fomok. Jekk l-għadu jittantaku jpoġġilek xi dubju, just releasjaħx, taġix fuq id-dubju, taġix fuq il-biża, taġix fuq il-fidi u l-espressjoni l-epitomija tal-fidi għat-tifħir. L-epitomija tal-fidi għat-tifħir. Amen? Halleluja! Ħanejt il-present worship team huwa xuna. Number one, jekk hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba xi jagħti ħajtek il-Ġesu Kristu u qatt ma tajt ħajtek il-mulej u jdejk, hawn xi ħadd xi jagħti ħajtek il-mulej l-ewwel darba. 1, 2, 3, gloria għall mulej, you're in the right place at the right time. Ejdu dit-talba warajja, kulħadd jgħid it-talba warajja. Intom speċjalment inti li għandek ħadd jgħid it-talba, ejja żmien ejja ejja. Are you here for the first time? In Maltija? Il-kunjata x'għandha nagħmel xi. All right, hallelujah. Mela, Oli dek, ejdi talba warajja, live stream keep going. Hallelujah, kulħadd ejdi talba warajja, mis qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Li huwa l-eżempju tiegħi. Huwa biċċa minn ġenna fuq din l-art. Huwa l-estensjoni, l-extension tal-ġenna fuq din l-art. U bħalma hu Ġesu, hekk jiena fuq din id-dinja llum. Ġesu, aħfilli d-nubieti. Aħsilni bid-dem mażiż tiegħek. Imlini bl-Ispiritu Santu. Jiena nindem minn dnubieti mulej. U nażel li nibda ħajja ġdida f'Ġesu Kristu. Nażel li nibda ħajja ġdida fil-mulej. Illum jiena mulej qaddis naraf li Ġesu għal ben tal-ħaj, mitalija fuq is-salib, ġar fuq il-mart kollu tiegħi, l-uġieħ kollu tiegħi. U permess tal-ġriħi tiegħek Ġesu, jiena ġejt infejqa. Itlob il-Ġesu, titlob il-ħadd iktar. Itlob il-Ġesu l-ħadd iktar. Ma tista' titlob il-ħadd iktar. Halleluja. Gloria l-mulej. Ejt grazzi Ġesu. Illum jiena nirċievi il-miraklu tiegħi. Nirċievi l-fejqan tiegħi. Nirċievi s-salvazzjoni tiegħi. Dak kollu li mhux ġej minnek mulej. Jitqaċċat minn ġoħajti issa stess u nħallih warajja hawnhekk. Minix ħanieħdu fil-ħajja l-ġdida tiegħi. Minix ħanieħdu d-dar lura miegħi. Jitqaċċat dak kollu li mhux ġej mill-mulej minn fuq il-ħajja tiegħi. Fis-sem Ġesu Kristu ta' Nażaret.
هللويا. فخروا للمولى، فخروا للمولى، فخروا للمولى، فخروا للمولى. In the presence of my enemy. Sickness is your enemy. Addiction is your enemy. Hallelujah. Louder than the unbelief. Yes. I raise a hallelujah. Hallelujah. My weapon is a weapon. Yes. I raise a hallelujah. Come on, Allah, come on, فخروا للمولى أقوى. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the song. Louder and louder, you're gonna hear this roar. I'm from the ashes. All right. It is defeated. The King is alive. Hallelujah. Sing your hallelujah. With everything. With essence of my enemy. This is a hallelujah. I will watch the darkness flee. I will watch the darkness flee. Yes. Praise a hallelujah. In the middle of the mystery. In the middle of the mystery. I raise a hallelujah. Fear you lost your hold on me. Fear you lost its hold on me. Hallelujah. In the middle of the storm, louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated. The King is alive. I raise a hallelujah. Shout hallelujah. Now. Be free. Be free. If you believe, praise Him and walk without that in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Louder, louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. You're gonna hear my praises roar. Yes. From the ashes, hope will arise. Death
in the presence of my enemy. I raise a hallelujah louder than the offering. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Heaven comes to fight for me. Mexxuh, mandu bżonnu ktar dak. Grazzi mulej Ġesu. Kun meħlus, faħru l-mulej. Ollu leħlek nej il-mulej, ollu leħlek nej il-mulej. Il-ktajjen jaw kolla issa. Jaw il-ktajjen kolla issa. Jaw il-ktajjen kolla. Issa! Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja! Halleluja! Gloria lilek Ġesu. Gloria lilek mulej għalidek, my brother. Halleluja, grazzi mulej għalidek. Heaven comes to fight for me. Yes. Heaven comes to fight for me. Taraħjar, gloria l-Ġesu, int għandek il-mulej fejqek minn għajnek issa stess. Halleluja. ħanatu testimonjanza ta' miraklu dal-waqt. Halleluja. Irringrazzja l-mulej, grazzi l-Ġesu. Gloria lilek mulej għaddis. Come on everybody, lift up your voices and praise. Every praise To our God, every word of worship with one accord. Every praise is to our God. in the name of Jesus. Every day to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. God my Savior, God my healer. Ċekja. Dawk huma. Naw tarom.